Il-Gvern ippubblika l-proposti għal riformi fil-ġudikatura li ntbagħtu l-Kummissjoni Venezia u li ġew nfissra bħala pakkett ta' riformi storiċi. Fittra li ġiet ippubblikata u li ntbagħtet il-Kummissjoni Venezia tal-Kunsill tal-Ewropa hemm il-kunċetti leġislattivi dwar riformi estensivi u bla preċedent li hu ppjanat li jwettaq dan il-Gvern, b'mod partikolari fil-qasam tal-ġudikatura. Il-Gvern qal li din l-ittra waslet wara taħdidiet li diġà twettqu mal-istess Kummissjoni fil-ġimgħat li għaddew. Saħaq li riformi istituzzjonali speċjalment marbuta ma' pilastru ewlieni tad-demokrazija, il-ġudikatura, huma pass storiku li tiwettaq il-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela li nsaltna ta' dritt aktar soda u governanza tajba fl-amministrazzjoni kollha tal-organi tal-Istat. Ir-riformi istituzzjonali jitkellmu dwar il-ħatra ta' Prim Imħallef ġdid li hemm qbil fil-prinċipju bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni dwar emendi maħsuba li jsiru kemm fil-Kostituzzjoni u wkoll fil-liġijiet ordinarji ta' pajjiżna. Ir-riformi jitkellmu wkoll fuq poteri li kellu l-Prim Ministru l-Eżekuttiv tal-pajjiż u li dawn se jgħaddu fost l-oħrajn għand il-President tar-Repubblika. Riformi oħra jtrattaw l-irwol tal-Ombudsman u l-ħolqien ta' Kummissjoni Permanenti kontra il-korruzzjoni fost oħrajn. Il-ħatra tal-imħalfin, id-dixxiplina tal-imħalfin u maġistrati u anka kif jitneħħew l-istess membri tal-ġudikatura. Dawk huma l-iktar bidliet importanti anka l-ħatra ta' kif jinħatar il-Prim Imħallef. Mistennija wkoll aktar riformi fosthom dawk immexxija mill-President ta' Malta Dr. George Vella waqt il-Konvenzjoni Kostituzzjonali huwa mistenni jwaqqaf. Fil-kuntest li l-Gvern għandu rieda qawwija biex isaħħaħ l-istituzzjonijiet tal-pajjiż, il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zamitlu saħaq li minkejja l-imxija huwa mexxa l quddiem proposti leġislattivi li jmorru id fit ma' dak li qalet il-Kummissjoni Venezia f'Diċembru tal-2018. Il-Ministru Zamitlu qal ukoll li qed jagħmel ċert li fil-waqt li ressaq proposti konformi ma' dak li qalet il-Kummissjoni Venezia ma jabbandunax it-tradizzjonijiet legali ta' pajjiżna. Il-Ministru għall-Ġustizzja saħaq li dawn ir-riformi sabu anke l-qbil ta' msieħba involuti bħall-Kamra tal-Avukati u għalhekk huwa konfidenti li huwa ressaq riformi tajba. Fil-waqt li appella l-kooperazzjoni sinċira, Dr. Zamitlu qal li l-Gvern se jkompli jisma' iżjed fosthom mis-soċjetà ċivili. Ħriġthom għax il-Gvern m'għandux jaħbi, però ċertament huma affarijiet illi se jiġu konsultati n-nies, però l-Gvern wara l-konsultazzjoni ħajjiddeċiedi biex nibqgħu nsaħħu l-istituzzjonijiet li fl-aħħar mill-aħħar iwassal biex ikollna reputazzjoni aħjar f'pajjiżna, fl-Ewropa u fid-dinja li jfisser aktar investiment, aktar ġid għal Maltin u l-Awċin kollha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.